Se nsarraf il-vot b'saħħtu li tawn il-Kunsillieri tal-Kunsill Ġenerali f'aktar ħidma bris pajjiżna u bris il-Partit Nazzjonalista. Hekk kiteb il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'messaġġ ta' ringrazzjament fuq Facebook ftit tal-ħin wara li ngħata l-appoġġ ta' aktar minn 80% tal-votanti eliġibbli. Vot li kien imfaħħar anke mill-gazzetti lokali fosthom il-Malta Today li qalet li Bernard Grech ingħata mandat b'saħħtu filwaqt li kwotatu jgħid li l-proċess ta' għaqda, disciplina u ristrutturar fil-Partit Nazzjonalista jibda hawn. Anke l-Gazzetta llum sejħet il-vot fil-Kunsill Ġenerali bħala wieħed ċar ta' fiduċja fil-konfront ta' Bernard Grech filwaqt li kwotati riformi kbar li jixtieq jagħmel fil-partit, partikolarment b'riorganizzazzjoni u anke l-importanza tad-disciplina. Anke l-Gazzetta tal-General Workers Union ikkwotat il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista fl-eluq tal-Kunsill Ġenerali, fost l-oħrajn kif dan il-vot kien messaġġ li l-partit għandu jkompli jissaħħaħ. U l-Gazzetta għal-moment irrapportat kif fid-diskors tiegħu matul il-Kunsill Ġenerali Bernard Grech qal li b'dan il-vot flimkien se niddiżinjaw u nweldu partit aħjar. Dan fil-waqt li kommetta ruħu li se jkompli jżur kull lokalità ħalli jżomm il-kuntatt man-nies bħala priorità. Minħa l-oħra l-Gazzetta tal-Partit Laburista ħadet l-qarrija tagħha kważi 20 sena lura, hekk kif irrepetit l-iżball li l-Labor għamel fir-referendum għas-sħubija fl-Unjoni Ewropea billi kalkulat lil dawk li ma marrux jivvotaw daqs li kieku ivvotaw le. Fil-fatt, fil-faċċata tagħha, il-Gazzetta Laburista kwotat biss lil dawk eliġibbli fil-Kunsill Ġenerali u għalhekk anke jekk persuna ma marrix tivvota għax kienet ma tiflaħx għall-Partit Laburista din daqs li kieku ivvotat le. Fl-2003, meta pajjiżna vvota biex jissieħeb fl-Unjoni Ewropea, il-Partit Laburista kien uża l-istess tattika, tant li ħafna kienu nnotaw kif persuni li laħqu mietu mill-pubblikazzjoni ta' reġistru elettorali għal-Labor daqs li kieku ma kienux iridu is-sħubija sħiħa.